Inti qabelkom ħallinnikom. Kif intom bibtien isbel tinsabu tajbin u issa kulħadd iktar moħħu mistrieħ għax għadhom kif għalqu nominations. Għaw, anke inti qed tissegwih, Ġa. l-ħin kollu jgħidu kontra xulxin u dik taj kontra li. Ejja, diġà. Qed ngħidlek ma nifilħux iżjed. Iġri jispiċċa kollox, ma niflax iktar. Għax daw l-affarijiet li jkun hemm mhux sew. Ma fuq xed titkellem. Mhux fuq la Island. Mhux fuq la Island ja ħasra fuq la Ma fuq Island. xed titkellem, Fuq x'nominations? il-nominazzjonijiet tal-kap tal-Partit Nazzjonalista. U hekk għandkom xi ħaġa interessanti, ħeba twilna hawnhekk ukoll. Għalek fimtni ħażin li għamilt lek. Tarrif, toqtajtu, minja fiż-żar tagħna kif qed jieħdu. Ġoxxu xogħol. Hello! Jiena Josh Fenek u jiena Laborist u jiena għandi leader. Jiena xammula nazzjonalist u inderwaqt jerġa' jkolli lider. Tara, proset! U vera happy illi reġa' tefa' n-nomina tiegħu Delija. Hija deli ħażin, il-papa tiegħi jgħid li jekk jerġa' jkun hemm delija nazzjonalisti jinsew għall-elezzjoni. Ejwa kja Josh missierek. Kunaf illi da madux l-istess Delija. Anki l-Adrian dak evolva. X'jifieri evolva? Ma nafx eżatt imbagħad teacher natural history għaltinna x'ġifieri evolva. Natural history subject. Biex nfhem l-ignoranti, it-tiġieġa qabel kienet ittir imbagħad evolviet għax ma kellhomx bżonn ittir ma baqgħetx ittir. Iż-żiemer qabel kien daqqa spudri l ma daqqa xfih iż-żiemer. Wow! U kif evolva Adrian Delija? Qabel kienu jagħmlu li jrid bih immissa ħajsuqu. Tajjeb, mispera ili kif jgħid it-tiju jsuq tajjeb mhux jibqa' djerġa' xiwiet. Ejwa kien Josh tiegħek. Titara baqa' xiwiet li mhux mibni biex jitħoġġu fih. U minn hawn nagħtu l-awguri tagħna l-Partit Nazzjonalista ħalli dal-proċess jgħaddi malaj u tarġa' jibda kollox normal għax hekk ħaqqa id-demokrazija Maltija. Ekku, awguri, missejja ngħaddu għal ftit etikett f'dan il-programm. Ma mmurx b'xi ħeġġa kbira. Għax kont jistennik. Ma nafx kemm ikont jistenni dan. Isu ma jaħmilniex li. Naraw. Inselmilkom jiena is-Sur Markett l-allim tal-etikett u mindu żgħir kont nagħmel kollox perfett. Immaġina, kont ġabdejt fil-preċett. And that's my cat li waqqad vażett u dik il-mara tiegħi Ivet li tgħid kemm tħobb iddoq il-klarinett inselmilkom. Alright, kif aħna Sur Markett? Insellimlek Sanders kif inti? Jiena Sander mingħajr S propja. Oh, kemm inti finiki. Anders kif inti? Illum xi tara differenti fija? Ma nafx ta' Wejja, Anders, jaħasra. ma nafx x'qed nara. Et nider full body u Ej. ħankunu qegħdin nitkellmu fuq il-handbag. Sew. Ngħidu li inti sinjorina u għandek il-handbag u poġġejtu mal-art sakemm qed tajt fuq dik u fuq l-oħra. Tajjeb? Sew. F'għandhom ħabta jagħmlu n-nisa. Għedli daqxej kif tittamel biex tiġbor il-basket minn mal-art. Sant anka fuq di, mhux qed titbaxxa u tiġbru. Ħamallaġni, unjuranza assoluta Sanders. Ma x'tagħmel. Tiġi daqxej sideways, tara, tiġi parallel mal-baqqa, tarani kif jgħat? Titbaxxa mingħajr ma tiftaħ saqajk u terġa' tola b'pulitezza kbira, rajt nisa. Jien ma tiqafx tissorprendini Sur Markett. Kemm nixtieq illi xi darba ngħidha fuqek imma diffiċli ħafna bl-ignoranza li hekk. għandek. Inselmilkom, jiena Sur Markett. That's yes, that's my cat. That's my cat, that's my wife. That's my wife Ivet li ddoq il-klarinett u minnaw insellem li telespettaturi kollha tan-net. Aħna wan ja ħasra. U
U sinjuri, dak kien kollox għallum nisperaw li nerġgħu narawkom għada għal xu ieħor. Taf li inti bl-Inglis il-kelma bag, basket jgħidulu bag. Nafu. Inti taf li dik mhux Ingliż imma. Vera, dik bdiet propjament mill-Iraq. Dak kien hemm tifla u missiera mill dal-basket ma kellux isem, u babdew saqsu dak minn fejn ġibtu. U bdiet tgħidilhom Baghdad. U minn hemmhekk twieled l-isem Baghdad. Lura l-gokna kulturali, sinjuri.